Wara li l-poplu semma leħnu favur it-ħul ta' divorzju f'pajizna, it-nejn filaxija tibda diskussjoni fl-ola istituzzjoni tal pajiz Diskussjoni li ser tibqa għaddeja sal-ġima u tkompli it u tal-ġima ta' wara. Lada l l-erba 13 tal-ulju, 69 membru parlamentari jiltaqa biex jitemmi diskussjoni u jekk jissejjaħ vot jittieħed dakinhar. Il-mexej laburista Joseph Muscat fisser dan il-vot bħala wieħed naturali li jrid jittieħed. Għal li musa jkun kompliċi mal prim Ministru li jinsisti li ma jissejjax division u bekk in nies ma jkunu jafu kif se jivvutaw il-membri parlamentari. Al kontrarju għal Joseph Muscat, il-membri parlamentari laburisti u ma kollha nisa wirġiel li lesti jgħidu x'jaħsbu u x'jemnu. Jien żgur muħan ħankun kompliċi fl-ebda tip ta' strateġija biex il-poplu tkun moħbi minn għandu kif jasbuwa kull persona, għasab kull persona għatiħu responsabilta. Fakkar li l-Prem-ministru pala kapta l-Ezekutif mandu xażloħra hlif li fittina għari u fil-vot finali jivvota favore. Eżat wara li għaddim mit tina għari la bozz tal-liġi mur għoddim il-Komitata tal konsiderazzjoniet ta' bozz tal-liġi li għandu sa' 22 tal-Lulju biex jiddiskuti. Wara li jiġi approvat f'dan il-Kumitat, la bozz jgħaddi għattilet għari, bil-vot jittijhet fil-plenarja. Għala darba jgħaddi l-vot, la bozz tal-liġi jmur għand il-President tal-Repubblika biex dan isir liġi.